Malta tqis lil Greċja bħala wieħed mill-eqreb sħab tagħha fir-reġjun Euro-Mediterranju e kif għandu sfidi u għanijiet simili. Dan qalu l-President tar-Repubblika George Vella wara żjara li għamel f'dawn il-jiem fil-Greċja. Ta' ġiex pajjiżi li qegħdin fil-Mediterran, ġiex pajjiżi li mhumiex kbar daqshekk, ma naqablu ma' pajjiżi oħra. Allora nistgħu nifhmu ħafna problemi komuni li għandna bejnietna. Mal-President Grieg Vella tkellem dwar ir-reġjun tal-Mediterran, il-kooperazzjoni fis-setturi kummerċjali u anke t-turiżmu. Huma qablu li l-migrazzjoni tibqa' prijorità għaż-żewġ pajjiżi u li hemm bżonn soluzzjoni fil-livell Ewropew. Fuq moħħhom ħafna għandhom il-problema tal-migrazzjoni. Għadhom kien kellhom dit traċedja hawnhekk li għanqlet ħafna diskussjoni u bħalma sa timmaġina kienet ħafna importanti waqt il-laqgħat li kellna. Id-diskussjoni ffukat ukoll fuq il-konsegwenzi tal-gwerra Russa fl-Ukrajna, partikolarment fuq is-setturi tal-enerġija u fuq l-ekonomija. Il-problema tal-Ukranja se jsir minnha hekk se tixteret dil-gwerra, hekk se tiġi kontrollata u anke l-effetti li qed tħalli din fuq kemm il-kwistjoni tal-enerġija li ħafna nies kienu jiddependu, ħafna pajjiżi kienu jiddependu mill-enerġija ġejja mir-Russja, lillum hija mħarbta, u anki mbagħad l-impatt li kellha fuq l-uri tal-prezzijiet, l-inflazzjoni li qed tolqot il-pajjiżi kollha. Matul iż-żjara tiegħu il-President Vella ġie onorat bil-Collar of the Grand Cross of the Order of the Redeemer, il-President Grieg. Intant il-President Vella flimkien mas-Sinjura Vella iltaqgħu mal-komunità Maltija f'Ateni u faħħarhom talli huma żammew ħajja l-identità Maltija.